Taħt it-tul tal-Pjazza tal-Unzjata f'Taslima ġie skopert shelter tat-tieni Gwerra Dinjija. Waqt xogħlijiet infrastrutturali tal-Gvern li kienu qegħdin isiru f'din il-pjazza beda jitqaxxar il-wiċċ tat-triq meta nkixfu l-kappelli li kienu qed jagħtu x-shelter. Is-Supretendent tal-Wirt Kulturali Kert Farrugia spjega kif immedjatament waqfu x-xogħlijiet biex isiru l-ispezzjonijiet meħtieġa mis-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali. X'inġiet irrappurtata s-sejba tax-shelter tlabna li jifqu x-xogħlijiet sakemm il-shelter jiġi servejt u jittieħdu ritratti tajbin tiegħu, aħna ġejna wkoll fuq il-post biex naraw il-kondizzjoni tax-shelter u nikkonfermaw illi s-servej li ngħatalna huwa korrett u jaqbel mal-layout kif inhu verament. Tkellimna wkoll mal-peritur kontratturi tal-pass il quddiem li huwa kif jerġa' jissaqqa fix-shelter, l-aċċess li jitħallilu u bekk ikunu jistgħu jitkomplew ix-xogħlijiet. Sa issa f'dan ix-shelter ma nstabu l-ebda oġġetti tan-nies li kienu jgħixu fih li f'xi ħadid tas-sodod u taħżiż mal-ħajt. Ix-shelter aħna nżilna fih ukoll huwa pjuttost nadif. Bħala fdalijiet kważi ma fih xejn li għandu hemm xi arti u tinqix li kienu jagħmlu n-nies li kienu jużaw ix-shelter dak iż-żmien u apparti minn hekk ix-shelter ukoll għandu aċċessi għal partijiet privati. Dan ix-shelter jinfetal taħt id-djar tan-nies u allura ma jistax ikun miftuħ għall pubbliku. Minkejja dan ġie deċiż li ħajsaqqaf indipendentament mill-pavimentar biex ikun aċċessibbli f'każ ta' bżonn. Is-Sovrintendenza qablet mal-kontratturi li jsiru żewġ aċċessi waħda fuq kull aċċess tax-shelter. L-aċċess ikun permezz ta' manhole biex meta ikun hemm il-bżonn jeħtieġa li dax-shelter jinfetaħ l-aċċess ikun faċli. Residenti anzjani li kienu fuq il-post għalulna li l-aħħar li nfetaħ dan ix-shelter kien fl-1957 meta kien hemm biża' ta' attakki mill-ajru. Qabel kien jintuża bħala kenn waqt it-tieni Gwerra Dinjija.